Bażikament l-ewwel reazzjoni tagħna tinkludi li hemm affarijiet li bħal ġurnata tal-leave miżjuda, tax refund u vouchers li huma affarijiet pożittivi. Ovvjament ma nistax ngħid li fejn tidħol il-kola ta' 175 stennejnija li ħatkun iżjed, xi ħaġa pożittiva hija fejn jidħol il-children's allowance u rajna l-pensjonijiet ukoll, però ovvjament imbagħad m'għandna xejn fejn jidħol it-telework. Għalkemm issemma ftit għal għawdex, però bħalissa f'din il-pandemija li għandna għaddejja l-COVID naħseb li telework policy nazzjonali għandna bżonna u meħtieġa. Hemm affarijiet pożittivi bħal huma l-wage supplement ukoll li sa tkun estiża sa Marzu, ovvjament nitolbu li dir COVID ma tkomplix iżjed minn Marzu għaliex id-daqqa ekonomika qed tinħass diġà u wieħed irid jara mbagħad wara Marzu x'ikun qed jiġri. L-work benefit hija xi ħaġa qabla ħafna bħala UHM, ovvjament kif taf inti hija proposta tal-UHM li kienet ħarġet anke mill-Active Labour Market Policy tal-UHM tibqa' qalbna u nieħdu gost li naraw li kienet ta' suċċess u ovvjament m'għandniex dubju li ħadd kompli tkun ta' suċċess.